Il-ġimgħa d-dieħla ser tidħol fis-seħħ it-tneħħija tal-preskrizzjoni fuq reati ta' korruzzjoni imwettqa mill-politiċi. Din kienet waħda mill-proposti ewlenin tal-Gvern ġdid li twettqet b'mod immedjat. Dawk il-politiċi li f'ħajjithom għamlu korruzzjoni mill-lejla ħajkunu qegħdin jinkwetaw u jinkwetaw ħafna għax jafu li d-dnub mhux ħajkun qiegħed jorqod. Jafu illi anka jekk sar xi ħaġa aktar minn 10 sin ilu, issa ma jistgħux jinħbew wara dik l-iskuża. Il-Prim Ministru semma kif l-elezzjoni li għaddiet il-poplu ta' mandat ċar li l-Gvern irid jiġġieled battalja kontra l-korruzzjoni politika. Semma li l-korruzzjoni fil-politika mhix ser tkun ittollerata b'ebda mod. Dak li qegħdin nagħmlu llum huwa li nollu l-bar, nollu l-standards għalina nnifisna u għall-politiċi kollha. Li nagħmluha u nibagħtu sinjal ċar illi il-politika fil-politika l-onestà hija imperattiva u illi l-korruzzjoni politika mhix ħatkun ittollerata. Ħadem fuq din il-liġi s-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici li semma li dan l-abbozz inqara għall-ewwel darba fil-Parlament f'inqas minn xahar minn mindu l-Prim Ministru Joseph Muscat ħatar l-Eżekuttiv. Dan juri l-importanza li Gvern ġdid qed jagħti fil-ġlieda tal-korruzzjoni fil-politika. Illi l-Gvern qed jibgħat messaġġ ċar, messaġġ ta' serjetà fejn qed jitlob, qed jinsisti, qed jippretendi bid-dritt fisem iċ-ċittadini Maltin l-aqwa livell ta' serjetà mill-politiċi. Owen Bonnici semma li dan l-abbozz ta' liġi jinkludi 3 punti ewlenin. Dawn huma li l-politiċi li jagħmlu qatt ta' korruzzjoni u l-persuna li mhix politika li xtrat jew korrompit lil politiku ma jistgħux jużaw il-preskrizzjoni. F'każ li l-politiku bil-flus ta' korruzzjoni xtara jew igwadanja affarijiet materjali, l-Istat jista' jipproċed ċivilment kontra dak il-politiku korrott. Il-Prim Ministru Joseph Muscat semma l-koll li fi żmien qasir ser iressaq quddiem il-Kamra abbozz ta' liġi tal-Whistleblowers Act. Fl-aħħar il-Prim Ministru semma l-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi fejn ser tibda diskussjoni miftuħa mal-oppożizzjoni, mal-Alternattiva Demokratika u s-soċjetà ċivili dwar kif għandu jimxi l-qudiem dan l-abbozz ta' liġi.